Illum ħanaraw kif nistgħu neqilbu l-fonts bil-Malti fuq il-computer tagħna. Ħanibdew bil-Windows, mela l-ewwel ħaġa li tridu tagħmlu tridu tafsu fuq l-Start button u mbagħad tiftu l-Control Panel. Tistgħu jew tagħmlu right click u open, jew inkella jekk il-Windows hija setja differenti tagħmel left click u jiftaħ waħdu. Hemmhekk ħassibu ħafna affarijiet differenti. Dak li tridu tfittxu huwa language. Kemm tafsu darba fuq language, u hemmhekk ħatara ovvjament jkun hemm installat diġà il-English United Kingdom Keyboard li huwa id-default li jiġi jista' jkun ikollok l-American ukoll skont minn fejn ġie il-computer. Hemmhekk ħassibu wkoll Add Language. Kull ma għandkom tagħmlu tafsu Add Language u tfittxu il-Malti. Darba intkom issibu il-Malti tagħmlu double click u ħatiġi installat. Aħjar ma li jista' jkun għandu bżonn xi updates tafsu darba mbagħad fuq il-kelma Malti u jekk issibu l-kelma download new updates, għafsuha biex ikolkom l-aħħar updates tal-fonts ovvjament bil-Malti. Mbagħad hemmhekk għandkom il-keyboard bl-Ingliż u bil-Malti u tistgħu teqilbu skont x'qed tikbu. Issa naraw kif tażlu il-keyboard bil-Malti fuq Mac. Fuq Mac huwa ftit differenti, mela l-ewwel ħaġa tridu tagħmlu huwa ffittxu dak l-icon ta' cogwheel li huwa sa' System Preferences darba tafsu hemmhekk ħajtellalek l-istess ħanajdu hekk il-verżjoni tal-Control Panel li rajna fuq il-Windows imma di l-verżjoni tal-Mac. Issibu l-icon li jismu Keyboard u mbagħad l-aħħar tab on the right ħajismu Input Sources. Hemmhekk tara wkoll jew US jew UK keyboard skont minn fejn xtrajt il-computer. Isfel ħataraw plus sign kemm tafsu fuq dik il-plus sign u tfittxu fil-lista ta' lingwi il-Malti. Jista' jkun li diġà il-Malti jkun it-tieni lingwa peress li hu jaraf li inti bħalissa qiegħed Malta allura jtellalek l-iktar lingwa li tista' tuża parti mill-Ingliż l-ewwel. Jekk ma ssibux, ffittxu biss Maltese, ħassibuha fil-lista, qafsu Add u hemmhekk mill-ewwel ħassibu il-keyboard il-Malti kif ukoll fil-każ tiegħi l-Amerikan. Mbagħad meta tridu teqilbu fuq dej il-percentaġġ kemm għandek batterija kemm tafsu fuq il-bandiera li qed tidher f'dil każ l-American flag u tażel Maltese. Darba inti tażel il-bandiera ta' Malta, il-keyboard ħejqeb għal Malti. Jekk għandek bżonn teqleb lura, tagħmel ovvjament l-oppost. Mela hemmhekk rajna kemm hu faċli. M'hemm bżonn tniżlu apps. Il-fonts tal-Malti huma diġà parti mill-operating systems li aħna nużaw kuljum.